intom tfal. Tajbin, sew. Jiena tqajt ma' ħafna tfal li intom diġà u xejn hawnhekk biex ngħidilkom l-importanza tal-qarja x'wieħed mill-passatempi tiegħi hobbies tiegħi huwa li naqra jien u nħobb naqra għaliex. Nista' inkun naf ħafna informazzjoni fuq is-suġġett. Jiena ħobb naqra fuq affarijiet vera l nitgħallem ħafna u ħobb naqra fuq l-annimali pereżempju wkoll. Kif ukoll nista' nimmaġina l-istorja kif irrid għaliex il-ktieb ġenni nidħol f'dinja oħra intom tħobbu taqraw. Bravi, rajt ħafna affarijiet jaqraw, ħafna kotba, imissa irridkom tkantaw miegħi tafu se jkanta? Irrid nismakom tkantaw? Lesti? Bravo!